Domni Kozek, ben ta' 35 sena u David Cicluna ta' 39 sena residenti Skala u xerdjan kamilleri ta' 30 sena residenti f'Hazzabbar, tres u l-orti, mix li jabbatenta ta' ser u xsara fuq bil snar s sibt fil-ħodu. Fil-orti il prosekuzzjoni spiegat l-irċiviet rapport ta' xsarat minant kumpaninja ta' telekomunikazzjoni e kif il-klienti tal-akwati spiċaw minnajr servizz tal-internet. Int meta tal-pulizija marru fuq l-posta biex jassistu f'mina taħt l, -l ministri il ġonna tal-argotti fil-Furjana u ma sabu persuni li bsin il-bis protettif ma amra blodda u b'diversi diversi simremblin li ħejje u ġorru David ċikluna li fil-qorti preseduta mil magistrat kevana t-soppardi għalli ma jahdimx u jieġab muxħati għall-akkuzi miġiw bakontriħ. Fist mill il polizijad għalli ċikluna der iġor xie u ma l-induna bil-prezenza tal-polizija i prova jahrab fil-wakt li jafza li l oħrajn bil-prezenza tal-polizija il jordnatlu jordnat li minn fejn kienet jistahba u għahareċ u ġi arrestat. Intanto zikbele għalli jahdem fl-aluminium u kamilleri li għalli ma jaħdimx, għammettew għall kubżi miġjuba kontri Saritu Saretu kol talba għall rekors għall spejjes si soffrit il-kumpanija responsabli għal-dawn il cables li għammontaw għal-bejn u għihor 4,500 euro. Il-qorti ta' tis sentenza ta' sentin priġunerija sospizi għal-erba snin lil-kamilleri u lil Fil-waqt li ordnatilom iħan l pejjes permess taħla sijiet ta' mit euro fi xar. Dan fil-wqat li l-proċeduri kontra David ċikluna u ma' mistennija li komplu e kifuwa ma' un unza arrestat. restat. Il-prosekuzzjoni t mill ispetturi Jeffrey Rizzo, Daryl Borċ u l-avukat Brandon Bonnici, fissem l uffiċju tal-avukat ġenerali. Kristjan sajta 40 sena maruf pala xewka mill fgura u li jahden fis settur tal-kostruzzjoni tressa l-orti, mish li li kawza gravi meta allegatament heb għal-zazuh ta' 25 sena b-sikkina u għawijġab muxħati għal akkużi miġi u kontriħ. L-allegat kas s-seħnar izbataċ ta' novembru fejn il-klab tal-boċi fitri paċa grasso fil fgura. Fil-orti preseduta mill maġistrat kevana t-soppardi int għal-zazuh sofra sikkina fuq id u fuq il-polz. Fil-waqt għalli il l-pulizija li huwa kien involut f'argument. Dan fil-waqt l-imputat allegatament ħarab minn fuq il-post. Intqalli għaktar aktar tard il-pulizija tal-komunità li assistew ukoll fuq il-post fejn sar l-allegat reat wara li semaw xi jajjat rawh għaddej b'sikkina fidu. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-pulizija marrezza biex tarrestaħ fir-residenza tomu fejn ir-riżulta li ma kienx hemm. Aktar tard huwa mar flassa tara ħal ġdid min jeddu fejn ġie arrestat. id mmexxija mill-avukati u let talba għal ħelsim mill-arrest li ma talba għanda tiġi fis-seduta li ġejja. Din it-talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni e kif hemm il-biża ta' tal-provi, anke e kif fil-viċin tal-post fejn seħħet l allegata aggressjoni u għat u l-vitma li għadhom iridu jiġdu. Ta' fil-waqt li l-imputat kiser żewġ ordnijiet tal-bejl, waħda minnhom fuq reat simili. Saret ukoll talba sabiex issir vista minn tabib minħabba xi ġrieħi viżibbli li għandu l-imputat li huma diġa magħluqa la piwri tal-ġriħi u kol fil-orti u bekk l-orti ordnat li jittijed fċentru tas s mill-aktar fis possibli biex dawn il-ġriħi jiġu dokumentati. Il-prosekuzzjoni t mill-ispetturi Kit Rizzo u Antonello Magri u l-avukat Rebecca Spiteri fissem l-uffiċju tal-avukat ġenerali.